il-qudies ta' nofs il-lejl bil-pritka ta' tfal, is-siġra tal-miliet bir-rigali taħta, il-preseppji armati, it-twieqi mżejna bidwal, l-imbuljuta u l-qaq tal-għasel. Kollha tradizzjonijiet li huma parti mill-festa tal-miliet kif imdorrijin iċċelebraw f'pajjiżna. Iżda pajjiżi oħra kif jiċċelebraw il-miliet u xi tradizzjonijiet għandhom marbuta ma' din il-festa nisranija. Għalkemm il-miliet huwa ċelebrazzjoni ta' twelid tal-Messija għal dawk kollha bitwemmin nisrani, din il-festa infirxet anke fost dawk li ma jħadnux dan ir-reliġjon. U minn barra l-karattru ta' Santa Claus, il-karattru marbut mal-miliet iżda li oriġinarjament kien jirrappreżenta lil San Nikola, diversi pajjiżi għandhom karattri oħra marbuta mal-miliet. Krampus huwa karattru li joħroġ f'dawn il-jiem fl-Awstrija. Dan huwa kreatura tal-biża' u l-leġenda tajt li huwa joħroġ jiġġerra fit-toroq fil-jiem ta' qabel il-miliet biex jaqbad lit-tfal imqarbin. L-Iżlanda mbagħad għandhom il-qattus tal-miliet. Dan il-qattus huwa karattru fittizju, qattus kbir ħafna li jiġri fis-silġ fil-jiem ta' Diċembru. Tradizzjonalment kien jingħad li l-imgħalmin kienu jgħidu lil ħaddiema tagħhom li min jaħdem bħiltu kollha jaqla ħwejjeġ ġodda għall-miliet fil-waqt li min ma jagħmilx dan jinbela minn dan il-qattus ġigantesk. Għal ħafna snin issa fl-Iżlanda hemm tradizzjonijiet li jinxtraw il-ħwejjeġ ġodda f'dawn iż-żminijiet. Intant pajjiżi differenti għandhom ukoll drawwiet differenti. F'Caracas, il-Venezuela, id-drawwa hi li nhar il-miliet kulħadd imur għall-qudiesa bir-roller skates. Tant li t-toroq tal-belt jingħalqu għat-traffiku sa minn kmieni filgħodu u tfal lejliet il-miliet jorqdu blazz tal-skates marbut ma' subajhom iż-żgħar ta' saqajhom u lazz ieħor imdendel barra mit-tieqa sabiex filgħodu il-ħbieb tagħhom iqajmuhom billi jiġbdulhom il-lazz. U l-Ukrajna forsi b'waħda mill-iktar tradizzjonijiet strambi u x'aktarx waħda mill-inqas popolari ma' min mhux imdorri biha. Dan għaliex fejn aħna fuq is-siġra ndendlu blalen u stilel u dwal, l-Ukreni iżejnu s-siġra bl-anqbut. Din id-drawwa ssib il-bidu tagħha minn leġenda dwar mara fqira ħafna li ma kellix biex iżżejjen is-siġra l-ulieda. Il-brimb tħassruha u tul il-lejl tal-miliet nisġu anqbuta mill-isbaħ li ksiet is-siġra kollha. Iżda jekk dik it-tradizzjoni ma darsitekx, parti mill-ikla tradizzjonali tal-miliet f'South Africa jista' jkun taħsdek xi ftit. Waqt li ħafna madwar id-dinja jkunu qed imexximxu xi dundjan jew xi biċċa laħam tajba, it-tfal ta' dan il-pajjiż ikunu qed jistennew bil-ħerqa il-platt dud tal-ħarir moqli. Dak li hu magħruf bħala l-Pine Tree Emperor Moth jew il-Christmas Caterpillar jingħad li jġib xorti tajba lil kull min jiklu tul is-sena ġdida. Insomma, kull pajjiż bit-tradizzjonijiet tiegħu. U int, titħajjar għal-miliet minn flok id-dundjan tiekol ikla dud moqli?